is-sena 33 tifel u tifla inħarġilhom ordni tal-Ħarsien u ttieħdu mid-djar tal-ġenituri tagħhom u bdew jgħixu f'residenzi tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali. Dan ħabbru il-Ministru għall-Familja Michael Falzon waqt li kienet jinawgura residenza Tat-Tfal ġdida li tinqafja 4 aħwa li għal diversi raġunijiet ma setgħux jgħixu mal-ġenituri tagħhom. Apparti li se tkun qed tipprovdi kien lil dawn it-tfal, dar Santa Margherita ser tkun qed tintuża bħala ċentru ta' taħriġ għal ħaddiema fil-qasam soċjali, bilan li jkomplu jkattru l-għarfien tagħhom dwar dan is-settur tan delikat. Il-Ministru Falzon tkellem dwar l-importanza ta' dawn id-djar u li s-soċjetà ma teskludi lil ħadd. Spjega li dawn ir-residenzi jipprovdu għajxien u familja li l-tfal li jkunu għexu esperjenzi ibsa sa minn età żgħira biex ma jħossuhomx esklużi u mbeżza mis-soċjetà. Ix-xogħol fuq ir-residenzi ta' din il-Fondazzjoni qed isir b'investiment ta' 2,400,000 euro fis-sena u mistenni jiżdied kawża ta' realtajiet soċjali ġodda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.